kellna fix-xahar ta' Ottubru. Illum, minn ftit ieħor se ngħidulkom ukoll għax għandna VIP House ta' vera, però apparti minn hekk ħallaqakom mal-personalitajiet li għandi llum li se jilagħbu l-logħba sadrajtuha verità jew sfida u għalhekk nilqa' magħna sinjuri lil ħadd ħlief l-atturi ta' dawk li taraw kuljum fuq Television Malta, ħbieb u għedewwa, nagħtu merħba għandna magħna l-Henry Zammit Kordina, lil Mendi Mikallef Grimo, lil John Mansweto, n-naħa l-oħra għandna lil Ġanna l-Keren u għandna wkoll il-Clayton li jinsabu hawnhekk magħna preparati. Kif intom? Tajbi, kien għandek set sabiħ. Thank you, grazzi minn qalbi minn hawnhekk nixtieq grazzi għat-tim kollu li jaħdem mod partikolari l-Pol Target li nsibuh tajnuna kbira. Grazzi ħafna ta' dan is-set li kulħadd hekk kif aħħarulna. Grazzi ħafna lilkom li qegħdin komdi, preparati u fuq kollox qegħdin hawnhekk is-settjati magħna. Però dalwaqt ħadulkom se jiġi intom tafu x'se jiġi ma aħna l-isfidi ma nafuhomx għax ħadd minn hawnhekk ukoll l-ewwel persuna ħatibda se jkollu jew ikollha sfida. Però ħanqam jgħid lil-Ġożmar ħalli naraw illum ma' min propju se jlaqgħana fl-ikla tajba. Hello, wafsar tajjeb. Wafsar tajjeb, jiena preparata l-ikla tajba u bħalma nagħmel kull ġimgħa innidi l-kompetizzjoni fuq il-paġna ta' Facebook, idħlu fil-Facebook page ta' Sibtek, hemmhekk se ssibu l-logo ta' La Roma Restaurant u għajdunna mistoqsija li tixtiequ staqsu lill-personalità tal-ikla tajba illum li ħadd ħlief wieħed mill-imħuħ wara ħbieb u għedewwa Michael Vella Haber, il-personalità li ħanamel l-ikla tajba miegħu propju llum. Saqsuh mistoqsija li tridu lil Michael, tista' tkun personali, tista' tkun diffiċli. Hawnhekk ġa sejrin hekk naħseb għandhom xi saqsu hekk insaqsikom ma personali li tridu. U jiena l-iktar waħda li naħseb li adattata l-ikla tajba ser inwassal ilu propju waqt l-intervista. Xi ħadd minnkom li jipparteċipa se jirbaħ ikla minn La Roma Restaurant Starter, Main Course u Deserta biex tmorru moment tixtiequ intom ovvjament dak huwa r-rigal tagħkom li ħadd ipparteċipaw. Apparti minn hekk qed neditjaw l-aħħar biċċiet tal-VIP House tal-lum. Nista' ngħid ta' min? Mela. Mela ta' Felix Buzottilu Derin, ta' Derin u Felix, Miż-Żeffina u vera ħad gost nagħmel del-VIP House. Ġifieri llum aktar tard tibqgħu magħna x'se taraw id-dar ta' Felix u Derin. Taf kemm inħobb id-djar, però di vera meta tħalt fiha hekk. Bajt. Issa naraw, m'għandix dubju, ma jiena ħanaraw magħkom it-telespettaturi. Grazzi Ġosman ta' aktar tard mela tinsewx il-VIP House ta' Felix Buzottil u ma' Felix ukoll għandna xi sorpriżi. Fil-fatt ma' Felix għandna filmati sorpriżi li ħanoruħu ukoll li hu ma jafx bihom waqt dan Sibtek, jiġifieri immaġinaw x'inhu ġej, għandna wkoll atturi ta' Strada Stretta dal-waqt ukoll se jkunu fis-sodda ma' min għandna ntaqgħu fis-sodda llum ħadkun tafu dal-waqt u għandna wkoll dawk l-iżbalji li s-soltu jkollna. U ngħidilkom xi ħaġa. Anka ta'kom għandna l-iżbalji ta' ġifieri naf li intom vera narawkom kuljum, naf li kolkom x'tagħmlu, però l-iżbalji ta' ħbieb u għedewwa tal-atturi ħadkunu tafuhom minn hawn ftit sekondi oħra x'se narawhom propju esklusivament waqt Sibtek. John sejjer hekk. Għaliex tu ħafna żbalji John, x'inhi min jieħu l-iżbalji l-iktar, John? Qed jitħaq issa naraw. Ma nafx, issa nistennew naraw dan kollu waqt Sibtek illum, però issa ibdew ħalli tiffirmaw li l-kuntratt. Aqbdu l-pinna, ilbsu n-nuċċali, mnitibes n-nuċċali ħalli jaraħ u jiena ħalibda naqra l-kontratt. Mela, flimkien ngħidu l-kelma verità. Mendi taqbatu tiffirma kemm beħelwa hekk. Mela, jiena u taħt l-firma l-aċċetta dak kollu li se isir fuqi u solennement imwijat li se ngħid il-verità kollha xejn inqas mill Verità! Mawx għalikom, ibqgħu magħna aħna ħankunu magħkom minn hawn ftit sekondi oħra tajt min se jibla l-ewwel sfida. U l-iżbalji ta' Ħbieb u għedewwa, min jieħu l-iktar żbalji? Ħadkunu tafuna ftit ieħor ibqgħu hemm. Mela, ħalli inħabru mill-ewwel ir-rebbieħa tal-kompetizzjonijiet tax-xahar li għadda, tarawhom propju hawnhekk, grazzi l daw kollha li kompetu u ngħidulkom li issa reġgħu fetħu l-kompetizzjonijiet ġodda tax-xahar ta' Novembru. Ġifieri fil-paġna Sibtek fuq Facebook hemmhekk il-ħin kollu qegħdin jitilgħu il-kompetizzjonijiet li intom tistgħu tikkompetu għal dan ix-xahar ta' Novembru u mbagħad inħabbruhom fl-ewwel Sibt ta' Diċembru. Ġifieri għandkom ċans dan ix-xahar kollu biex tikkompetu. Nibda bil-kompetizzjoni li propju tkun għaddejja magħkom kull ġimgħa dik tabata itlu fil
il-paġna Sibtek fuq Facebook, hemmhekk issibu iż-żarbun li jiena libes illum, għażlu żarbun li libes jien illum, alright? U xi ħadd minnkom, nurkom sew, jista' jirbaħ żarbun għall-għażla tiegħu grazzi lil Bata, okej, u kompetizzjoni oħra dik ta' Karpiża, kull ma tridu tagħmlu huwa jtlu fil-paġna Sibtek fuq Facebook, hemmhekk issibu dak il-basket reġġamana ta' Penelope Cruz, għamlu like, ikkummentaw għalfejn ħaqek illi tirbaħ il-basket ta' Penelope Cruz. U xi ħadd minnkom se jerbaħ ukoll dak il-basket. Ħanibdew, bdejna issa il-logħba Verità jew Sfida, ħatibda propju Mendi, però Mendi ħatibda illi id-direttur se jagħżel lil xi ħadd. Inti m'għandekx problemi għalissa għax int ħatati l-isfida il-min se jagħżel id-direttur. Fidejk direttur ħalli naraw il-min ħajażel għall-ewwel sfida. Kerin? Tajt Mansueto li ma jħuġ żbalji waqt il-filming? Jew Clayton, magħruf bħala ċomba? Min? Ġan! Ġan ħajjieħu l-ewwel sfida. X'inhu Ġan? Ksibni ħlista għax ma rajtx imma okej. L-ewwel sfida. X'inhi Ġon? Qabel inkomplu. il-kontrat ta' da mhux validu, da ma jafx x'inhu jagħmel. Ma jafx x'inhu jagħmel. Żgur għax tift il-memorja, issa mhux hekk. Min jafek tiftix vera l-memorja, diridu naraw. Diridu naraw, għax dik question mark, jekk tilifix John il-memorja u le. Mela, niftħu l-ewwel sfida. Fidejk Mendi jaqralu l-ewwel sfida, l-ewwel sfida ħajamilha propju ħadd Cliff Ġan. Mela Ġan, trid tagħmel koreografija mis-sigla ta' Ħbieb u Edewwa u tisfina waħdek. Aktar ma tuża l-istage kollu, aktar tiġbor punti. Issajna. U l-punti għat-tim tagħna qed nifhem sew? Le, l-punti għalik personali, fl-aħħar ikollna rebbieħ. Id-direttur fl-aħħar ifakarkom dejjem jażel ir-rebbieħ kif għadlilkom propju l-overall winner. Mela, ħatuħu n-nofs kollu, issa jiena mhux biex intik idea, jiena ta' Ħbieb u Edewwa naraw, nismagħha u daħlet tiġifieri f'moħħi. U tibda tisfin fil-ċina x'inha le. Qatt ma sfid fil-ċina, però naħseb biex tisfina, trid ikollok ċertu balej fik. Għax naqra hekk. Qatt ma provajtu l-balej ħan nipprova ħellu. Prova ħellum. Sinjuri, l-ewwel sfida Ġan jisfen is-sigla ta' Ħbieb u Edewwa. Tlaqna! Proset! Minnom sħajiltek isek Joseph Ketkuti bil-violin. Ma naħsibx li għal. Imma le, Martajja, pux taħsbu. Ħankomplu għax daw joġbuni wis, jien issa minn ħajġi, jew tiġi, għandu l-opportunità li għazel, jekk uġibx mistoqsija li rritjajt jew tajt il-verita fuqa, jew kella sfida u fil-fatt se jagħtiha ħadd Cliff Henry. Henry ħajat il-verita jew sfida lil min? Fidejk direttur naraw. Kerin, Mendi, Ġan, tista' terġa' tiġi, John, lil John. Tajba. Henry, fidejk, l-għed John tittażel, verità jew sfida? Ejja l-lum, verità, twiġeb mistoqsija fuq ħajtek, verità jew kella tagħmel sfida. 1, 2, 3. Verità. Verità, okej. Dejjem sinċir kont. Dejjem sinċir, ħanaraw, fidejk, Henry, aqralu il-verità. Xi miss fi Ħbieb u Edewwa le mhux dik. Kemm ir-roll toilet paper tuża fil-ġimgħa? Jien nista' nersaqlaw. Bis-serjetà. Nofs wieħed. Nofs wieħed, all right. Interessant li tajjeb. Mela. Okay, jisib dak ċiċċajta fil-verità, ma dik il-mistoqsija, proset, nofs roll toilet paper. Għax jista' jkun jaqbdek il-fissjoni, hemm ħafna affarijiet. Okay, ħaniqfu hawnhekk għalissa mill-logħba verità jew sfida, moħħkom hemm għaliex xi ħadd minnkom issa serbaħ
Għandkom foodpack u koll, grazzi James Caters, jek twiġbu dil-mistoqsija, ħanaraw issa dal-filmat fejla għana ma' Debbie, li tuħsib il-Fury, u naraw u koll xanda xtajdilna Debbie moħkom hemm għal kull ħaġa li qed jidher fil-filmat u għal kull ħaġa li tkun qed taj Debbie bħalissa. Fidejk Debbie. Nżemmilkom jina Debbie Kassar, illum ħankunu qegħdin naqsmu magħkom xi idea tal-table centerpieces li jistgħu jintużaw kemm għat-tiġijiet, kemm għal-mara tad-dar biex iżejn id-dar tagħha u anke xi okkażjonijiet partikolari. Mela kif tistgħu taraw fuq din in-naħa 4 candlesticks tal-ħġieġ fihom ix-xemat kuluri differenti li huma l-abjad u l-krim u mbagħad aħna żidnielhom il-ġipsofilja u l-iżjantus ir-roża. Id-dera ta' din il-candlesticks tista' tinbidel drastikament billi nibdlu t-tipi ta' fjuri u l-kuluri wkoll ikunu differenti. Però importanti ħafna li nużaw fjuri żgħar biex proporzjonalment ikunu jidhru sew u biex anke ma jaqgħux minn hawnhekk għal isfel. Mela mbagħad għandna da 3 vażuni kwadri l-iswa l-istess ta' 3 li huma mpoġġin fuq il-mirja u anke għandna x-xemat ġew l-vażuni żgħar. Hawnhekk il-fjuri huma hydrangeas u roses. L-istil ta' dan is-setup hija kemm iktar moderna meta komparat ma' dawn il-candlesticks li għadna kemm tkellimna fuqhom. Mbagħad ħammorru għall-aħħar set li preparajna fuq ċentru tal-ħġieġ, hydrangeas bojot, l-iżjantus u anke qed naraw ir-roses ir-roża. F'dan il-każ ix-xemija tal-battery, però nistgħu nużaw xema anke normali wkoll. Illum użajna l-istess tipi ta' fjuri b'raġuni biex nurukom kemm l-istess fjura tista' tkun versatili skont kif nużawha. Ukoll ta' min jinnota li fil-waqt li qegħdin nużaw l-istess ċentru ma' dekorazzjonijiet huma kemm differenti bħalma nistgħu naraw hawnhekk hawn is-seashells u l-starfish li l-effett li jinħoloq huwa kompletament differenti. Wieħed huwa aktar sajfi u informali u l-ieħor tal-crystals huwa iktar adattat għal xi okkażjoni partikolari. Nispera li dak li qsamna magħkom illum kien ta' interess, nħeġġukom titlu fil-paġna ta' Facebook ta' Sibtek fejn tistgħu sibu aktar informazzjoni dwar dak li tkellemna fuq llum. Grazzi u nagħmlu appuntament għad-darba li jmiss. Grazzi ħafna Debbie. Rajtek ħafna fiha l-biċċa xogħol. Ma nsaqs il-mistoqsija lil Mendi. Oh no. Mela taf tgħidli x'kulur kienu l-gandlieri fuq il-mejda? Fuq il-mejda? Li kien hemm fuq il-mejda? Isibtom ta' ħġieġ. Proset, tal-ħġieġ, kienu trasparenti tal-ħġieġ, proset. Għanoddilek tajba u inti għandek foodpack grazzi li James Caterers. Ringrazzjaw il-James Caterers minn hawnhekk. Apparti il-foodpack li qed naraw bħalissa għandek ukoll propju il-fjuri grazzi lil Romano Kassar. Ok, tal-li tajt. Proset, brava. Mela, dal-waqt se naraw l-iżbajt ta' Pepu Għedewa, però issa nixtieq minn għandkom li tajduli ħanibda minn John tkunu vera fil-qosor għax għandna ħafna affarijiet u rridu laħqu ma' kollox. L-iktar momenti imbarazzanti fil-ħajja tiegħek flimkien. Mela, Għatlek meta ma sibx toilet paper, ma nafx. mela darba konna fej kont naħdem qabel kompetitur minn tagħna jrid ibiħ il-business. U kellimni għalli titħajru tixtru l-business. U jiena kellimt il-diretturi tiegħi u edna right, we are interested. U ġab il-diretturi tiegħu minn barra, is-CEO u da, u ftemna ġurnata biex nagħmlu ġurnata meeting u niffinalizzaw kollox. U waqt morna lunch, working lunch. Morna f'hotel, l-aħjar hotel li stajna nsibu, u konna qed niklu. U li kont qed nikol jien kien chicken skewers on a bed of rice. Eba apparentement ix-chef meta daħħal iċ-chicken jolly skewer ma għamillux butir. Chicken nixef jolly skewer. Waħħal. Tajdli. Jiena mhux se naqbad il-skewer f'meeting bħadek bdejt indaħħal il-forketta. Biex toħroġ. U nżella chicken. U t-tieni chicken kienet jibsa. U qed nipprova noħroġ iċ-chicken. U qed nitkellmu yes and no, u qed naġġo qalbi kemm hu wiebes. U f'daqqa waħda xlu! Ħaresek. U dal-Ingliż li kien ma' ġenbi suit dark blue, ingravata, mimli bir-ross. U bida sejjer.
Għamlu l-biznis un Kellu xi tlieta anka ma' wiċċu. Għamlu l-biznis un bat. Li gravata qabad għamilanx. Għandek raġun tiġi Jina tulom imbarazzat. sibuni definu tfruni issa. Għandek raġun. Għandek raġun. Henry, Mela, all right, kont qiegħed l-Amerika. malaj ma All ntawlu. right, jiena l-mara u Għaxaw t-tifel. koll atturi, ġifiri. Jena l-mara u t-tifel. Kon għedin Disney World. U t-tifel kien daqxej jiġri l-emmula u għat attent li kemm jista' jkun nżomlu jdeħ. Pero, għat iċor darba minnom għaddej waqt kien hemm xi xew għaddej u jena miexi, nżomm it-tifel u t-tifel jiġbid l-ura. Ngħidlu ejja, Mark, u jiġbed. U bħirna tinħares law. Inti mitem nara l-mara u t-tifel għaddejjin. U ndur nsib tifla. Bat tifla ta' xaħat u għamma għed tiġbidili. U jien niġbida l-ura. Għala dak il-ħin, vera ta' Bat spiegajti l-ġara ma dak il-ħin. tal-mistija, mux hekk process. Sirt Mickey Mouse. Mela, Mendi kolla ħafna, ġifiri għandek biex tażel. Insomma, darba konna qegħdin Eurovision jina Walwin, kollega tiegħi, u tħanna fl-arena, insomma kien qegħdin jagħmlu rehearsal u jien kont għandni kif għamil xi intervisti u kelli handheld. U insomma, u tħallhom se jinħmixaw l-ġifieri u daw qegħdin jirrekordjaw din ir-rehearsal. U wara nikkummentaw fuq il-kantanti u nitku insomma u nagħmlu. U b'fdaqqa waħda ġi wieħed fuqna. You are the one with the microphone! Għax aħna konna fuq l-istess frekwenza. Tħaltu għat l-kajti kantus, waħda la Mendi kienet, ġan? Ifem, jena naħseb m'għandix għalfejn imur il-bot, l-iktar moment imbarazzanti f'ħajti s'issa kien meta spiċċajt nisfen sigla taħbib u għedha fuq sibti. Proset, kienet għamilni ulek aħna l-moment, tajjeb, Kerin? Konna teatru Manuel, konna namlu Taming of the Shrew, u jien dejjem neċtaru għabba ma nittot ħambun mala il-toilet. U s-sakkar ġo toilet ma stajx noħroġ, meta kien il-Q tiegħi. Xej, il-toilet isu inħala kien hemm. Ta' vera, mela, Clayton? Jiena l-istess fuq l-istess tema ta' Karen, kanna play fej konni reċta, u di speċi kanna nibsu bħal tal-ġungla. U meta ġejna biex neħdu l-qis, għax jen kies aħbar ibnot bil-qeda ma rridx inqum. Aħadit l-qis minn bil-qeda żaq toħroġ iktar il-barra. U meta ġejna l-performance, insomma, dress rehearsal ma meċ kont. Terġa. Bħala ksuħat iktar, sewa. U ta' kiena li ġejt tal-performance, insomma, l-bizda d-doblet jien. U kiena ġejn kont ċif tal-ġungla. Ħriġtek serju, u għattromx, għad tiġri għaw, għara istir jieqfu, lup, u nizel. U speċet bil-qazzetta taħda u kollejt u jien. Tajjeb, iċ-ċomba, mela. Issa għandkom il-whiteboard qabdu l-marker u tiru tivvotaw li għall-iktar storja moment imbarazzanti li joġobkom tal-personajiet sħabkom. Tlaqna votaw issa ħalli naraw min l-iktar storja li joġbitkom u l-iktar li kienet ek. Mela, ħanibda minn Mendi. Mendi tajdinna John Mansueto. Tajjeb. Henry. Ta' Clayton għax dak jgħidu l-ċomba s-sadda jiddawarek ħajra wasew. Mansueto, inti ta' min? Ċomba. Ta' ċomba u kol, dawara, sissa ċomba, okej. Mela, Ġan jidinna ta' Mansueto. U inti ta' Ġan. U Mansueto u kol. Mela, edin, tlita Mansueto. Jew, u Jina Mansueto. Tlita Mansueto u ċomba għandu tlita u kol. Le, dik le, sorry, okej, uxek. Mela rebaħ Mansueto, tajjeb, għax ġdejm nisħawat fija. Grazzi lil Mansueto, għalik u koll, għanna il-food pack, grazzi l-James Caterers, proset. Sapadu il-farfar il-ross. Ekku, muxek, kienet vera tajba tija, kien verita. Grazzi James Caterers, għallik għanna l-food pack. Issa, ivvotaw li għall-iktar storja bla sens. Mill-li kena ta' sħabkom, l-iktar li għalikom. Mela, tlaqna, votaw issa. Malaj, mela, ċomba ġoffot, għanibda minn Clayton. Clayton jgħidinna ta' Mendi, dawarek ħajra wasew, dawara Mendi. Okej. Kienet blas. Dak il-ħin. Miskina bla sens il-Mendi, għabdu maħa. Issa, ma tax vota l-kom infuskom, le. Mela, Kerin tajt ta' Mansueto, okej. Ġan. Ġan jgħid ta' Mendi, tissanta Mendi, le tittażel wieħed. Le, sorry, dan kien tal-ewwel. Okej, għandek biex tħassar. Biex. Mela, Mendi jgħidina ta' ċomba, inti jgħidina ta' Ġan, u inti jgħidina ta' Ġan. Mela,
milli qed naraw min l-iktar li għandu Ġan u ċomba wkoll ħatilabu l-logħba li jmiss qed jgħiduli. Għal kemm l-iktar waħda li ma tagħmilx sens kontu ma kienet ta' Ġan. Però intom it-tnej ħatilabu l-logħba, ġej preparaw ruħkom minn ftit ieħor. Li ħanamlu issa għandi logħba oħra qabel ma li nkomplu u norukom dal-waqt ukoll l-iżbalji li jieħdu daw, għandkom fidej għand il-menju tal-Buona Trattoria del Nonno, ok? Mela, għandkom il-menju, għandkom minuta ċans, min jitilbesu ċali jilbsu, għalix u kol ħatużaw il-whiteboard issa u tridu tiktbuli żewġ platti mill-menju illi l-ingredient għana l-lum huwa il-bajt. Żewġ platti li fihom il-bajt, l-ingredient prinċipali huwa l-bajt. Minuta tilqet issa moħħkom ħalli naraw jekk taqbilx ma dik illi għażilna aħna. All right, mela. Iktbuhom il-minuta d-dejja, tikbu żewġ platti li fihom l-ingredient il-bajt. Issa, ovvjament, jekk l-ġina magħmula bil-bajt, ovvjament ikun hemm miktub eggs. All right, ġifieri importanti ħafna. Mela, moħħkom hemm? ħanaraw għaddejjin fadalkom l-aħħar 34 sekonda fitxu tqalbu l-menu kif ngħidilkom minn hawn ftit ieħor ukoll xi ħadd minnhom min ħajaqta. Klejt li jgħat l-iskola t-nisħajlu, Isu l-iskola minn dok tal-jer zara, jifittex. Ta' Franki toħodlu, eżat jamil, anka u Franki. Mela, fitxu mendi għaddejja, isa għedha fil-restaurant. Jiena, għara didem neddu, kiku jiena, t-nejt u tamlu, jiena kiku jiena problema ti għajdi, għaxan kemm ta' kun il-restaurant indum nazel, aħseb wara hekk. Imma dik il-logħba tagħna 3 sekondi, 2, 1, 0, skada l-ħin, ħalli nibdew naraw, Clayton. Mela, issa ma tax nibtu. Żommhom sew issa, 2 irid tagħmel. Tagliatelli alla carbonara u l-gourmet beef burger. Inti? Spaghetti carbonara u pizza capricciosa. Spaghetti carbonara u pizza capricciosa inti? Gourmet beef burger carbonara. Awruhom. Gourmet beef burger Carbonara inti? Capricciosa, calzone gozitana. Dawk it-tnej inti? Lasagna u capricciosa. Lasagna u tagliatelle carbonara. Fil-fatt, id-direttur tagħna għażel it-tagliatelle carbonara u pizza capricciosa. Mela rebħet propju din il-logħba Karen. Proset. U inti għandek ukoll ir-rigali li klaminant l-Buona Trattoria del Nonno. Aħna ħanġu magħkom minn ftit ieħor kif għatilkom dal-waqt issa jridu jagħmlu logħba bejniethom għandna lil Ġannu kif ukoll li Clayton tal-intażlu minnhom, però apparti minn hekk ukoll għandna dawk l-iżbalji li jieħdu huma minn ftit ieħor u d-dar ta' Felix Bizuttil, ħafna affarijiet ġejjin ibqgħu magħna kull magħkom dal-waqt. Lura Mana, tinsewx dawk il-kompetizzjoniet li għanna fuq il-Facebook page ta' Sibtek, fostom ukoll ta' Chic Choice The Curtain Emporium, kull ma tagħmlu like fuq il-ritratt li taraw fuq il-logo ta' Chic Choice fuq il-page Sibtek fuq Facebook u xaħat minnkom ukoll jista' jerbaħ 200 euro voucher xonfo. Iva, 200 euro voucher u għajdunna kif timmaġinaw il-purtira tagħkom u tistgħu terbħu nfakarkom ir-rebbieħa nħabbruhom fl-ewwel sib ta' Deċembru. Llum ukoll għandha kompetizzjoni oħra, dawk illi se jitlu fil-page Sibtek fuq Facebook jistgħu jerbħu wkoll 2 biljetti biex ikunu dinner dance ta' Sibtek magħna li ser isir fis-16 ta' Deċembru. Hemm 2 minnkom illi se tirbħu propju llum stess biex kunu magħna fid-dinner dance ta' Sibtek fis-16 ta' Deċembru. Xejx. Tiġi vera, jew magħna kollha. Ħajġu tiġi taħbi fuq id-dewwa, jiġu magħna mela d-dinner dance kulħadd. Mela, ħanilabu l-logħba tas-salati prezzjożi li għadnilkom l-ewwel jew ħdejja Clayton u jew ħdejja Ġan. Mela, tridu tagħmlu wadan għandkom hekk il-crips chips ta' salati prezzjożi, iftħuh u tridu tagħmlu torri mhux tikluhom, ħalli niftaħawlek hekk għareft nara ħalli ssibuh lest. Min ħajamel l-itwal torri f'minuta. All right, preparati, da tiegħek u da tiegħek, Tistgħu tieħdu minn ta' xulxin u mbagħad talek qegħdin fejn xulxin. U fuq il-platt. 3, 2, 1, il-nuta titla' issa, tlaqna. Mela. Għandna hawnhekk torri fuq xulxin tittamilhom, Ħaniprofa naqqadhom issa. Tittamilhom fuq xulxin. Araw naqra. Mela, M'għandix idea, qed nipprova nieħu ċans. Allora, naqra ħatarawhom sew, ma nafx kif. Estenna ħadthom li, le. Le, sorry, fuq xulxin, sorry, fuq xulxin. Tittamel fuq xulxin, hekk. Mela, waħda. Mela, ma nistax nagħmel bażi, ġifieri. Kemm intom ħelwin. Mela kieku taħseb ħantulkom daqshekk faċli, ejja, ħalli terbaħ il-ħem taraw.
Mela, Iżda, ejja. iżda, mela. Terbaħ Le, ħalli. Terbaħ iċċib. Mela, fadalkom 20 sekonda. Ħalli li għadu ma jaqax. Għaxem il-ħember minnom. Mela, emmek Għara ma taqax. għanna l-klejtin għaddej, pero ġan mux inqas minnu, ġifiri. Mela, 4, 3, 2, 1, skada l-ħin daqsek. Erbaħtlu, ja? Waqali Mill-lider. fl-ħaj sekonda. Ara, mux ħanoddom għax jider bitċar illi rebaħ Clayton. Process. Nistanna qartnejs. Ha, mela, hudu għam, hudu naħruhom, u inti erbaħt imma salati prezzjożi u kol. Mela, ħalli ħankomplu ma John nissaw xek, sewa, ħankomplu l-loba verita jew sfida, John tittat il-verita jew sfida li xaħat li seħazel issa direttur tlaqna. Karen? Jew min? Mandy! Mela, Man swet. xtażel Mandy, verità jew sfida? Sfida? Sfida, okej, jemmi l-sportiva tagħna hekk irridukom aħna. Mela, l-sfida ma swetu? Le, nispera mux fit-toilet paper. Le. Xini? Uwejja, man swet, u xini? Trid tażel lil xi ħadd li qiegħed hawn fl-istudio biex jilaqlek widnek. Oh, mi max mistija! Għazik, ma! Jien l-sugġerirek ma tqara, jien ħantik opinjoni tija, jien ma sax nindaħal imma ma nazilx il-ġan New York Late, għax għadhom bil-klips bħalqom. Namilu l milħa. Max mistija! Ejja, ma lajt it-tażel, biex ta' mela. Mux it-tażel l-sfida, ejja, ma lajx il-ħin għaddej. Maħiex mistija! Ejja. Ejja, men. U għajja mux il-ġon tittażelu. Il-ġon, ejja, ma! Il-John! Ejja! Mela, John. Id-dumx tilaqta! Kwieti, mela, 3. Ejja, ma, għax iċċomba u rida, ejja. Ejja, law, malaj. Silenzju. 3, 2, 1, tlaqna. Għala, fiex kella tispiċċa, Pero għajdu applaus, għax miskina. Għadħala tal-sfida u għamlita. Anki u miskejda! Ma fuq kollox, mux il-raġel taħħa. Il-raġel taħħa, ma minna xej ħażin. Mela, ħanaraw l-ewwel filmat biċċa xanna ħafna xirukom mill-iżbalji ta' daw. Tlaqna. Tittabbes fuq hija, ta' Ejja, mela ja. Thank you. Hey, ejja, Ġien. Luka, dak għal desira. Kallu huwa magatija. Mela nissuġġeri lek biex fittex mill-bib tal-uffiċċju l-barra, ta'? Dan uffiċċju? Le, mhux dan. Mill-bini tal-bib prinċipali. Il-bib prinċipali tal-bini. Dan uffiċċju? Le, mhux dan. Mill-bib prinċipali. Sera qatlib kollox. Sera. Għatnajdlek ekka xissa ġara li ġara. Inut li najdu kulħaġ kien qed jiġri.
Għalissa għandi bżonn xi ħadd biex Għalissa għandi bżonn xi ħadd biex jistruttura Jiena dajqowni dawn kun xafu l-lanx. Edha fuq għottej. Issa, qed nistennija ġejja moment. Issa, qed nistennija daqs moment. Tasal, nemmen, kolli Issa Issa, qed nistennija daqs moment tal-ieħor bil-fatt tasal. Issa, qed nistennija tasal moment. Min moment għal-ieħor. Issa, qed nistennija tasal minn moment tal-ieħor. Issa, qed nistennija tasal minn moment tal-ieħor bil-fatt. Issa, fil-fatt qed nistennija tasal. Issa, qed nistennija tasal minn moment tal-ieħor. Ħanna hija minn moment tal-ieħor. Għax mhux senduru. Et naraw, u najdilkom il-kbira għadu ġeja, unek kullħat jitħaq, bl-udjenza kollox għaksab intom id-daru kullħat u gost. Grazzi li Rewind Productions u koll li sabunna dawk il-bitċiet, li aħna dnilom jisibu l-iktar zbalji, hemm iktar, ta' għax ta' kull-jum, mux ovvek kun hemm iktar malaj. Mux ma' swetu l-iktar wet li Ma nafx, taħsbu intu, għajdunna fuq Facebook. Għan itkellmu minna ftit ieħor. Għan il-taqaw, għan għalukom sejġi dal-waqt għan l-VIP House ta' Felix Buzuttilu, ħafna sorprizi, u l-taqaw ma' fjowna u l-moda, b'għaw fadalna ħafna iktar. Lura maħna tinsewx il-kompetizzjonijiet fuq Facebook, aħna rġajna mal-personatajiet u l-lobba verita jew sfida, tinsewx fost il-kompetizzjonijiet li għanna xaħat minnkom se jerbaħ profiżaġ biljetti biex kunu maħna id-dinner dance ta' 16 Deċembru ġewwa Nigret, il-dinner dance ta' Sibtek qed iżejħu l għalek, ikkummentaw għamlu lajk għax tej minnkom se jerbu propju żewġ biljetti valur ta' 25 euro l-wieħed biex kunu maħna propju dakinhar ta' 16 Deċembru. Mela, wasal nissa ħanaraw iktar żbalji tax, lider niżlu għasel lilkom, li u lil kulħadd hawnhekk. Dis-sena vera qed nieħu gost nagħmel dan Sibtek għax qed inkun naf ħafna affarijiet li ma kontx nafhom qabel. Mhux vera ma nswieħthom. Miegħek badna llum ma' John, għax John rajli li nfiskja u neħu żball. Mela! Għaxin noħdu bis-serjetà. Toħda bis-serjetà u ta' kuljum u l-filming ġili tkun għajni wara x-xogħol li ħandu l-verità. Dak ma jkunux jafu l-lanx, jien nkun għamil xi 3 jiem nistudja. Mhux hekk. Inti ma Kerin ikollok ħafna x'taqsam, Kerin, x'tikkummenta? Għandek ċans t Mux aħjar ma nikkommentax. No comment. All right, mela. Kerin, moħħok hemm moħħkom kollha hemm, ħalli taraw issa l-filmat. Ħalli taraw il-filmat ta' Dr. Frank, ħanaw fuq x'ħajkellimna llum. Kif għattilkom moħħkom hemm għaliex nista' jkun saqsikom xi ħaġa li qed jgħid, jew nkella nsaqsikom xi ħaġa li hemm madwar Dr. Frank jew anke fuqu. Tagħna bil-filmat. Fidek Dr. Frank. Grazzi Ryan. Llum ħu nitkellmu fuq suġġett interessanti tal-vini fis-saqajn. Kif jaf kulħadd għandu vini fis-saqajn, il-vini funzjoni tagħhom huwa li jirritornaw id-demm mill-qalb lura lejn il-qalb. Imma jkun hemm min il-vini jixpakkaw, jeħxienu, jsiru varikużi, kollu riżultat ta' għax il-vini il-valvs tagħhom ma jibqgħux jaħdmu tajjeb u jillaxkaw. ċertu xogħol bħal min joqgħod bil-wieqfa, speċjalment fin-nisa wara tqala, hemm iktar ċans li tiżviluppa l-problema tal-vini. Bħala terapija, il-prevenzjoni hija li tilbes il-kalzetti u hemm ċertu pilloli li jgħinu. Bħala terapija jinqasmu fi 3. Hemm dik li ngħidula l-sklerotherapy fejn qed titfa' likwidu biex tara l-vini, hemm dik imbagħad li ngħidula il-microflebectomy fejn inti qed tiġbed il-vini minn toqob żgħar li estetikament ma jiġux jidhru, u mbagħad hemm il-proċedura fejn tuża il-laser jew il-radio frequency jew anki dan l-aħħar il-kollha biex inti tagħlaq il-vina il-maġġuri ħalli il-valv ma jibqax jillaxka. Grazzi Dr. Frank, u issa ħalli nsaqsi lil Ħatklif. Kerin, x'inhu l-funzjoni tal-vini? Biex jgħaddi d-demm ġo fihom l-arterji. U jidħol? Jidħol għal ġol qalb l-arterji. Proset kemm tkunu attenti! Għalik ukoll għandi il-food pack. Grazzi lil James Caterers, għandek il-food pack ukoll. Ringrazzjaw ħafna lil James għaliex li ħanamlu issa
ħankomplu għaddejjin u fil-fatt ħankomplu l-logħba tagħna verità jew sfida, però darba qabel ma nkomplu l-verità tgħidu li tittażel lil xi ħadd, min ħatażel xi ħadd tik. Taf trebħu jew taf ittieħ kastik. Ir-raġel tiegħi hu. Il-John? John hija miegħi? Hija miegħi, hello. Hello. Għalix ħatila pil-loba tal-kazamija, jalaw ħalli nispiegalek, mur postok ġozmar ġozmar għamana. Jalaw, mela, ħallabu l-loba tal-prodotti tal-ħasil, tittaqqat il-par. Tittażel per eżempju Henry, unbat insibu xaħat tiħor. Inti kollom l-istess par ta' prodotti. Titħares lejn monitor emmek, għandek ċans ta' minuta. Le, stennax, ma fimtek. Tittaqqat il-par bil-prodotti, il-par, li kunu l-istess prodotti, għaxam il-prodotti kollha taħtom. Tellaw il-prodotti minn taħtkom, u turuhom li l-kamra ħal narawhom sew jekk għaxet jaqta l-par jew le. Mela, 3-2-1, il-minuta tal-qed issa, min ħanibdew? Hemmhekk tħares. Min ħanibdew? Karin? Ħanibdew b'Kerin. Kerin għandha? Super Concentrate Freshener. Freshener, all right, li ċaħtiħor? Mendi, naħseb. U Mendi Mikallef Grimot, tinżel għal-fliexkun u għanda Super Concentrate Freshener. Imma ma jaqbilx, għax wieħed tisfallu ħar aħdar, mhuwiex par. Jasmine. Edum jaħseb. Mhux għall-lines biss, edum mela Clayton. Jien għandi l-antiseptic disinfectant. L-antiseptic disinfectant kazamija? Mela Ġan. U Ġan għandu il-morfu Super Concentrate Freshener Blue. Super Concentrate Freshener Blue. Ejja, ma svetu, ħi. Mela Henry, ju. Mela, ħalla Mux tijaj. tijak jem ġozmar, ġezajt tażel ġozmar. Mela, Henry, Kazamija. xinu? Super Concentrate Freshener. Għandu il-freshener il-blu, il-concentrate freshener il-blu, min għandu il-blu malaj? Ġan. Ma skada l-ħin, laħaq skada l-ħin. Ġan, inti veru? Laħaq skada l-ħin imma. Mux ferta. Ma miltix tajba, skada l-ħin, intu ilu xorta? Le, dak kollox. ħantu għamlok xorta ija, jalaw. Talli titallem il-lajs, proset, mela postok. Mela, it-tfol prodotti taħtkom, issa ħankoplu l-loba bil-mod għax issa Ġan, imiss Ġan li jagħti l-isfida u l-verità lil min? Tlaq nissa, ħanaraw. Dan biex jaħseb għat-tifel. Kerin? Jew inkella Mansueto jew Clayton. Jew Mendi Mikallef Grimot. Diġà ħadita. Lil Henry! Okay, mela Ġan, irrid jagħti l-verità. Jew inkella. Biex naqlek udnek, ta? Le, nipprovaw le. Skonċaw. Skonċef, verità jew sfida? Sfida. Sfida, okej! Mela, daku l-ispirtu ta' Henry Zammit Kordina. Ok. Mela, tittinżeħ dej l-udjenza kollha, tbushom waħda wieħed u tgħidilhom din il-frażi. Unur li sirt naf lil kull wieħed. Mela, li ħanamlu mhux qed jinżel hemmhekk, kela hawnhekk, ħana lek x'għamlu hawnhekk. Mela, tellaw għax għandna kellha nispiċċaw sada l-udjenza kollha, tellaw l-ewwel fil-lira biss. Itilgħu hawnhekk, ħudulu bidejh u erġgħu inżu postkom. Orajt tittajt x'irid jgħid? Unur li sirt naf lilek. Unur li sirt nafek, titbushom u unur li sirt nafek. Tlaqna mela bdejna minn din naħa, ħajtilgħu inżlu minn hawnhekk, le titbushom fuq ħaddejhom. Itilgħu l-ewwel fil-lira, itilgħu. Mela, ibda. Unur li sirt nafek. Unur li sirt nafek. Għanniżelaw. Unur li sirt nafek. Fil-mod, faqqatilu di, fil-mod. Unur li sirt nafek. L-ewwel fil-lira biss xi kellha d-nasada, ejja. Unur li sirt nafek. Unur li sirt nafek. Ġewa, l-ewwel fil-lira biss. Issa, hej. Unur li sirt nafek. Tajjeb, biżejjed, grazzi morru f'poskom. Proset, Henry. Mela, Kerin issa, ħanaraw Kerin il-min setat il-verità jew sfida. Tlaqna, minn ħajja direttur. Issa ħejlu, mela, bdejna. Jekk hux reġgħet Mendi, infakkarkom, sista daqat maġġra, dan hu 5 programm, però jista' jkun il-direttur tant ikun ħagrazzja magħkom li jerġa' jażel il xi ħadd li jkun intażel. Clayton, iċ-ċomba, proset. Skużawni.
xħatazel. Sfida bla dubju. Sfida, isaħi, kemm huma sportivi taħbib u edewa, Għax ma tixtek li il-verita, intu. Bżon il-verità. Mela. Xenu ġej. Għandek minuta ċans biex timmaġinak li jint qattus u d-dur ma sħabek kollha tagħmilha ta' qattus. Mela, eja fin-nofs, għawek tiddur ma daw. Mela, il-minuta titla' issa, xin jgħid il-direttur, u titla' ta' qattus. Tiddur magħhom, issek titilaqhom ukoll fidejk, tlaqna. Toraj, koplu. Abdul Buħawieċ, miski. Fadallek 34 sekonda. Asħal ċrejta. Le, ħasra, le. Le, miski, le. Għattu zħelu. Ajba. Ja ħasra, eja l-axħar 10 sekondi tal-axħar, eja. Eja, tal-axħar, eja. Mela, eja. Stenna. Eja, Bravo, skada l-ħin. ħaġan, kompli. Proset, mawxa liħ, Clayton. Mela. Ħaniqfu għaw, għan komplu, ma għalissa l-logħba veritew, xida ħatqafaw għalix fil-fat. Bla nifs. ħanażel li ġan ħajġi ħdejja, għalix ħanarukom sejġi dal-waqt, għanna s-sodda li ħatpoġġi fuq triċ ta' stretta d-darba ħanaraw u koll l-izbali minn għofti tiħor, pero apparti mis-sodda għanna u koll id-dar ta' Felix Buzottin. Pero inti ħatra fil-logħba miegħi, ħanaraw fl-imkien, tlaqna. Ekku, dal-waqt ħafna affarijiet ħdejja għandi l-ħat li fil-ġan, preparatu l-est, u ħanilabu l-logħba tal-pizza Petrus. Kull ma tittamel, all-right, titajdli 3 ingredienti biex naqtaw x'pizza hi. All-right, 3 ingredienti li fiha pizza. Skur, imma ma nafx. Issa mbagħad tista' tikolla kollha ma sħabek. Iċ-ċomba ġifieri tafdax. Mela, l-minuta tal-qed issa, tlaqla bil-minuta, jiena ħanieħu biċċa. Ma fejda l-pizza? Le, ġej. Ok. Mela l-pizza qiegħda hekk. U jina għalissa edha fejħalek, okej? Tajjeb, iftaħ bil-mod, għal-għagdu t-istubajja bil-mod. Ġgid ma għandu t-tifel bil-ġuħ jider. Mela, bil-mod, għazel mqar, għajdinna mqar 3 ingredienti li fija l-pizza. Noqda attent, subajja nitfoktar l-ura. Mela, ejjex fadal 35 sekonda. Mela, salzet? Salzet imma xiex. Salzet? Silviri. Salsa tal-Malti. Tal-Malti, proset, all right. Xiktar, ejja. Salsa. Salsa di konvija, kolla ħafna pizza me jenodduwa. Dawk il-ħodor. U bżar aħdar. Bżar aħdar, u zebbuċ, hemm bżar il-kolorit, proset, tajtom, kazza 11 sekonda. Fil-fat, laj kolla daw l-ingredienti tkun pizza. Maltija, naħseb. Maltija bil-mota ħabbel xarek. Ok, mela l-pizza Maltija u tittażel sax interbaħt il-pizza biex taħodha miegħek par-baked. X'tażel Maltija capricciosa marinara, special tuna, peppers de pepperoni. Kollha tajbin, nieħu il-capricciosa. Capricciosa, grazzi Pizza Petrus, dik il-pizza tiegħek u il-pizza biex taqsmu għassa dal-waqt. Ok? Ejja, tittoħodilu. Ħodilu, għaxek. Mela, ħalli nkomplu, ħalli naraw iktar, zballi. ċom, inti suppostat li ħatuqat l-ura, ta' mux il-krib skiltu kollu, zewa tagħmel u mela, il-ħajja qasira. Mela, naqbdu miegħu, ħanaraw issa aktar zbalji minn dawk illi jieħdu il-ħbib tagħna ta' ħbib u għedewa waqt li f-filmjar, waqt il-ġbit tal-produzzjoni tlaqna. Ħammur, Evon, u jak tista' mill pjaċir. U l-kejk għamilu li minn dawk, bil-mustaċċi. Xabba l-papa u peress li bil-mustaċċi. Promise, Mr. Miller. Promise, jek taħfilni ma nerġax namela. Nishtaħni. Għax li fej. Knar id kontent li m'hemm xejn. Imma fil-verità hemm, John. Int kellek mara ma tifl-oħra.
Jaqnati, id fetta minn lek. Namel, biex nara xaħossu. Dawk il-persuni li għallu ħabarli. U ġo toqba tal-kamra, ikunu għed jitċassaw l-ħassu l-kokumati kollu. U jkun għed jarom, u jixkunu, u jisalbu. La li twidet it-tarbija tiegħek. Talaba biex tbiddilha ma' oħra. Wejja rajt li għaġeb. Nejdi provazo ma jkollok maħħa. Disinteressak jekk John tilifx il-memorja u le. Inti għed karti ta' separazzjoni. Welitli. Monta qed tagħmel tisfrotta s-sitwazzjoni. John qed iħaddem rasu. Dak jaf li dak li jagħmel ma jinħafirx. U probabbilment qed jirraġuna kif qed tagħmel inti. Kelli ma rrid nerġa' ngħid probabbilment qed tiġi doppja. U se nħalli l-ħadd ikompli jirrovina li ħajti. Gerfixta. Għax di wara kollox. Għax mhux jindaħalli f'ħajti, l-ħadd jindaħalli f'ħajti. Wara kollox. Din tiegħi. Ija, naf. Ejja, ndaħalli, ejja. Jiftu nqum issa. All right, naqbad nqum. Intu hija twilittu taħt l-istess stilla. Ħanajdlek, intu hija twilittu taħt l-istess stilla. L-ewwel gerxu tħawdu u taslu f'konklużjonijiet li intu hija twilittu taħt l-istess stilla. L-ewwel tħawdu tgerfxu. U mbagħad taslu f'konklużjonijiet li m'għandhomx jaqsmu. L-ewwel tħawdu tgerfu. Intu Il-lani, twuna, inti u kart willi tutħath għarfet. Ejja. Inti u kart willi tutħath l-istess Jista' jkun, sorry. U din id-darba l-istess se terġa' tagħmel. Hacete taca que te gusta a ti, mami. Il-lejl tajjeb, kulħadd. Proset, vera ħelwin. Jina, għaxseb inti l-iktar wieħed li ma tax tuħu żbalji minnhom, tifel, mela vera ħelwin, grazzi l-rewind mill-ġdid għaliex vera stajna wkoll kemm inġeddu l-memorji li mhux wara kollox vera jkollkom ħafna x'tagħmlu forsi u dan ma sabiħ li tara dal-momenti, il-momenti sbieħ. Il-pressure li ma jkunux jafu l-lajn, sajdilhom ġol. Jitfall fuq, ma jkunux jafu, ma jitfall pressure fuq. Il-pressure. Mela, ħalli kunu ma kombinaw nuftit ieħor infakkar dal-waqt se naraw id-dar taħat Cliff Felix Busuttil, esklusivament waqt sibtek, u għandna wkoll xi sorpriżi għal Felix. Felix jgħid bħalissa fi changing room tagħna, ma jafx x'inhu għaddej ma dal-waqt għandna wkoll sorpriżi għalih. U apparti id-dar ta' Felix, minn ftit ieħor ukoll ħaniddeterminaw propju minnu jew min huma ir-rebbieħa l-overall winners tal-verità jew sfida illum waqt sibtek bejn l-atturi ta' Ħbieb u Edew. Ħankun magħkom ftit sekondi oħra bqgħu hemmhekk. Lura maħna, kem kellna affarijiet u għatfadalna, għatfadalna iktar waqt dan sibtek, ġifiri immaġinaw xinu ġej, tinsewx, dal-waqt nitqajna ma l-atturi ta' Ħbieb u Edew, dal-waqt għanna u koll xena esklusiva ta' s-sala stretta ta' nartej li ġej, għal-taqaw u koll ma l-attriċi xel ispiteri minna uftit ieħor, ħanaraw kif tkun fis-sodda x'piġama jkollha, apparti minn hekk ukoll għandna wkoll id-dar ta' Felix Busuttil dan kollu f'dal-ħin li ġej, ġifieri immaġinaw x'inhu ġej ħafna affarijiet waqt dan sibtek. Fil-fatt nixtieq ukoll infakkarkom tinsewx il-kompetizzjoni ta' Facebook ta' sibtek itlu hemmhekk hemm
ħafna kompetizzjoni ta' dejn, fosthom ukoll il-kompetizzjoni ta' Dallas, kull ma tittamel għażel l-oġġett illi tixtieq inti għad-dar tiegħek minn Dallas u xi ħadd minnkom se jerbaħ proprju wkoll mill-ġdid dak l-oġġett li jkun għażelu grazzi l Dallas, il-John u Lourdes insellmilhom minn hawnhekk ukoll u nirringrazzjahom ħafna tal-rigali li għatuna u hemm ukoll kompetizzjoni sa trebbaħkom żewġ biljetti biex tkunu magħna id-dinner dance li ħajsir ġewwa Nigret fis-16 ta' Diċembru, id-dinner dance ta' Sibtek. Żewġ biljetti xi ħadd minnkom se jerbaħ żewġ biljetti proprju llum. Itlu għamlu like u kommentaw u tistgħu terpu wkoll dawk il-biljetti. U tinsewx ukoll min jibgħat SMS dan ix-xahar jista' jerbaħ titjira għal żewġ persuni meta tidu intom ma' Linja Nazzjonali Air Malta f'liema destinazzjoni tmur fl-Ewropa bit-taxxi fuel surcharge kollox inkluż grazzi l-Air Malta u kif ukoll l-Aġenzija Uffiċjali ta' Sibtek tal-Ivvjaġġar Hamilton Seven ningrazzjaw minn hawnhekk tal-appoġġ ukoll kontinwu. Grazzi, dawk ir-rigali huma tagħkom għalhekk ikkompetu itlu fil-Facebook ibagħtu messaġġ għaliex dawk ir-rigali se jkunu tagħkom biss illi tarawna u tikkompetu waqt Sibtek. Issa imiss l-aħħar sfida jew kella verità fil-fatt se jagħtiha Ħatcliffe Clayton lil min nistennew u naraw jien għandi xi ħadd f'moħħi imma fidejk direttur. Min se jieħu l-aħħar verità? Mansueto, Ġan taħħalsa hekk jew kella Henry li esklusivament laqgħu id-nejmendi waqt Sibtek. Kerin Magro, ekku la ma ħaditx. Fl-aħħar imiss lil Kerin. Kerin x'ħan għażlu? Veru. Sfida. Sfida, proset. Mela. Tu applaus. U l-aħħar sfida. Ħanara x'għandi kurzita. Għandek minuta ċans biex jiddaħħaq il-daħdejk. Tistgħu tkoll tmiss il-daħdejk biex jiddaħħu. Mela. Titaraġġa. Għandek minuta ċans, ħatamilha ma' Ġan biex iddaħħaq lil Ġan. All right? Lex dak jitħaq biex xejn, ġvelek qed ngħid. Mela raħjar jitħaq. Ajjar dak. Ġan titħaq. Diġà daħħaq, all right. Serju. Okej, minuta telqet. Minuta issa. Telqet il-minuta. Minnar ma tarxu. Le, tiddaħħu. Ħalis leja. Kif saddaħu? Lejt imma nafx jiena. Tista' tmissu ma mhux tarxu. Nista' missu. Ejsa ħej! Il-weak spot tiegħek. Ejsa ħej, tara. Mela jekk xi darba jkollkom xi tajdu ma' Ġan. Kemm tmissu biex iddaqqu mislu widnej illa millum il-widnej vera nfoga fuq Sibtek. Mela, mhux tilaqilu. Proset Kerin ukoll tal-isfida. Issa imiss jien ixi nkompli la piktar magħkom imma il-ħin tagħna dak li hu. Nixtieq ringrazzja ħafna minn qalbi l-Pol Target, Logo Graphics, Exos Lighting, grazzi Spaces, Sign House, ITC, grazzi l-Tramici, l-kafetterija uffiċjali ta' Sibtek. Ringrazzja wkoll l-sponsors tiegħi, grazzi Selio tal-li libsuni, grazzi ħafna tim kollu ta' Selio, Bata Zraben, grazzi wkoll l-Roseberry, Lordis Opticians għan-nuċċalijiet tiegħi, grazzi wkoll il-tim kollu ta' Antonio's Barbershop għal-ċari, il-Graziella Ġerada li tagħmel make-up ta' kulħadd hawnhekk minn Ocean Beauty Spa and Academy, grazzi wkoll Chic Medicine Clinic u nirringrazzja wkoll il-St. Mary's Clinic kif ukoll lil-Platinum Health and Fitness Club u kif ukoll lil-UI Healthier Living. Mela, fasal il-ħin issa il-direttur jażel l-iktar żewġ parteċipanti, l-iktar żewġ atturi illi fil-fema tiegħu kienu iktar sportivi, ħadd ma jħu għalih, kulħadd kien sportiv, kulħadd għamel sfidi għal il-verità, imma tnej biss jistgħu jilagħbu dil-logħba illi mbagħad dil-logħba ħadd iddetermina lir-rebbieħ jew rebbieħa waqt Sibtek tal-lum edizzjoni speċjali ħbieb u edewwa. Fidejk direttur. Żewġ persuni se jintgħażlu għall-logħba li jmiss. Min se jkunu? Nistennew naraw. Nistennew naraw min ħajkunu. Clayton u Mendy! Proset! Bla dubju, ifhem, Mendy kella x'tagħmel. Clayton ukoll ejjew hawnhekk, kan nilagħbu l-logħba tal-Meżawda Milano. Li tu tagħmlu dan mela hawnhekk għandi nail polish tal-Meżawda Milano, għażlu l-kuluri, però li ma tafux li tu tagħmluhom fuq idej xulxin. Oh, me. Inti bomba insertat m'għandix nail polish, allura tajjeb, konna neħħulek. Mela, inti tfajdejkaw,
xaħat minnkom serbaħu kol il-pek, tu tażlu l-kullu li tidu intom aktar ma tkunu avventurużi u turu l-kreativita ta'kom f'dil-loba, aktar għandkom ċans xaħat minnkom jerbaħ il-gift pack tal-Mezawda Milano, ok? Minuta ċans, 3, 2, 1, jitlaq propju l-ħilissa, tlaqna. Mela, minuta telqet, ok? Mela, qed naraw bħalissa 8 mendi u vera tiġu sbieħ ċomba, differenti. Pero kullħat għaddej sa, ovvjament, skont l-overall winner ħalli tażlu l-udjenza ġviri moħkom hemm. Alright, aktar ma nisma ċafċip għalna ħajja u kella l-naħal oħra, tistaw tkunu avventurużi, fadalkom l-axħar 30 sekonda, ġifiri importanti tixtieq tagħmel it-tip kulur ieħor illum hekk moda, jew kella tagħmlu 7 kulur ieħor illum. Mhux hekk il-moda dejjem fl-aqwa tagħha anke fid-dwiefer, ġifieri nistennew naraw jiftaħ il-polish bħal u ċomba. Biex ma ċaqlax ma jimpurtax, alright. Mela. Hekk kont se ngħidlek. Ara, di tfal tagħmlu wiex, l-affarijiet tiftħux bħalkom, importanti bidejkom, għalhekk għandkom il-kamin. Imma ċomba naqa' pastas. Mela, fadal l-aħħar 5 sekondi, 4, 3, 2, 1, 0! Skada l-ħin, mela ħanaraw il-kapulavur, ollu jdejkom hekk. Mela, dan huwa ta' Miss Mandy Mikallef Grimora, naqra x'għamlet, kienet kreattiva għamlitlu l-aħmar, spiega naqmalaj, isu fjurita minn tamu. Għamlitlu hekk ftit petali, użajt il-blu u l-aħdar, imma l-bażi kien aħmar. Ekku, proset. Kluri joħorġu. Blu aħdar u aħmar, ma jħu għal-ħat, tajjeb. Mela, hawnhekk għandna wkoll ta' Mendi, spjegħanna x'għamilt, ejja. Bat daqsxejn ta' dekoramenti u hekk nipprova nuża paroli fil-vojt. Dekoramenti mhux nixfid. Dekorazzjoni. Le, għamilnila naqa' hekk għedlhom. Għamilna naqra hekk, kreativita. Fex il-laqwa tagħha. Fex il-laqwa tagħha, di l-aħħar moda ħarġet illum fil-fatt. Proset, illum jisima ċomba. ċomba simplek. Mela, fidejkom il-ħajċafċaf għal-naħa, ma jċafċafx għal-naħa l-oħra ħalli nideterminaw il-rebbieħ, il-rebbieħ uffiċjali tal-loba l-lum, verita jew sfida. Ħanibdew ċabċbu għal-Mendi. Għal-Clayton. Rebaħ Clayton, pero jista' jkun forsi iktar simpatija ma' it-tjaħala, proset, ejjew f'postkom mela. Clayton huwa rebbieħ tal-logħba Verità jew Sfida llum waqt sibtek. Proset, kemm kellna affarijiet illum, mela. Ħalledilkom ukoll xirbaħtu għaliex intom ukoll erbaħtu regali, mela ħanajt ir-rebbieħa kollha, mela intom illi kontu magħna erbaħtu għandkom ukoll ir-reps u l-baguettes grazzi il-James Caterers, ringrazzjaw il-James Caterers li wkoll jagħti daw ir-regali lil kulħadd. Grazzi minn qalbi. L-tim kollu ta' James, għandkom ukoll Vitamin Water Black, grazzi lil Aquates, għandkom Vitamin Water Black kull wieħed, għandkom ukoll il-Fjura, grazzi lil Romano Kassar, istantukom il-Fjuri ukoll, grazzi minn qalbi lil Romano Kassar, u kif ukoll għandkom borza mimlija ħelu, grazzi lil Dylan's House of Candy. Dawk ir-regali huma tagħkom. Mela, il-kbira tu ġej, kif jgħid il-ħabib tagħna Freddy Portelli, mela għalik għanna ikla grazzi li razzet l-antik. Għandek ukoll salati prezzjożi Crips, ġifieri iktar bil-erba'. Għandek ukoll il-food pack u l-baguette, grazzi il-James Caterers. Ta' vera llum. Għandek ukoll Vitamin Water Black, grazzi lill-Aquates. Għandek ukoll Għalas, ma uċċax fondi sada. Għandek ukoll Poland Waters di perfumeri ta' il-fwieħa, ok? Għandek ukoll regali minn għand Code Zero Hair Interpreters, prodotti ta' xar. Tajja forse zommu. Għandek ukoll Fjura, grazzi lil Romano Kassar, grazzi ħafna lil Debbie u t-tim kollu. Għandek ukoll borza mimlija ħelu, grazzi lil Dylan's House of Candy. Thank you ħafna. Għandek ukoll pizza Petru, sa' il-pizza tijak, Maltija Capricciosa, Marinara, Quattro Stagioni, Peppers e Pepperoni, Kiddies, xi trid? Kiddies gulli le. Capricciosa, grazzi Pizza Petru ukoll, Jam Operations tawk il-pizza, u fl-aħħar mhux inqas għandek ukoll prodotti tal-ħasil Casa Mija. Grazzi lil Forte Detergents, illi wkoll ta' dawn ir-regali. Mela, jien wasalt biex nikkonkludi, grazzi ħafna illi kontu magħna u guralkom ħafna iktar affarijiet sbieħ li l-ħbib tagħna ta' ħbib huwa ġewwa. Komplu hekk ferħuna u tuna pjaċir ukoll bid-dramma ta' kuljum tinsewx fit-tlieta ta' nofsinhar xek puntwali u mbagħad taraw ir-repeat propju għada wkoll fuq TVM. Mela, grazzi li kontu
kontu maħna grazzi li Rewind Productions u koll. Aħna li ħana għamlu ħalli fakrukom sejġ f'dan sibtek, un-bat għanna l-ġellerija dal-waqt u koll għanna l-lum mort fil-workshop erġajt ma' Mr. Markin, ħana rawx ħan għamlu, pero parti minn jek tinsewx minn ofti tiħor ħan il-taqaw maħat li Felix Buzuttil, forsi għazlek għasfin, jek rak tisfen, mistennew u naraw, fej ħan naraw u koll mot esklusiv id-dar ta' Felix u Derin, għawnek waqt sibtek u għanna u koll xie sorprizi għal Felix minn għaw nofti tiħor. Tinsewx u koll is-sodda illi se jpoġġu fuq għal-atturi ta' strada stretta u ħafna iktar zbali li u atturi u xena esklusiva. Dan kollu minn hawn u ftit sekondi oħra bqgħu magħna.